Getting ready to battle, rising up from the shadows. No looking back, no looking back. We Are More hija l-kanzunetta li bija Eliana Gomez Blanco se tirrappreżenta lil Malta fil-Junior Eurovision Song Contest li se jsir fil-Polonja nhar il-Ħadd 24 ta' Novembru. F'intervista ma' Net News, Eliana li għandha 14-il sena tispjega li t-tema tal-kanzunetta hija dwar iż-żgħażagħ li jgħidu dak li jemmnu fih, anke jekk hemm xi wħud li jippruvaw joħolqu l-ispirtu żagħżugħ tagħhom. Il-kanzunetta We Are More titratta dwar li aħna żgħażagħ u tfal m'għandniex naqtaw qalbna u dejjem nibqgħu nissinkaw biex dak li rridu nwettqu f'ħajjitna nwettquh. Eliana spjegatilna kif bħalissa għaddejjin ġmielhom l-aħħar preparamenti għas-serata finali. Kuljum nipprattika d-diska, kull meta jkollna dejja ġodda forsi jissejġi fuq il-palke u hekk dejjem nitkellmu bejnietna biex aħna dejjem nipperfezzjonaw il-performance għal dakinhar. Iż-żagħżugħa Maltija tinsab eċitata għas-serata finali fejn l-għan aħħari tagħha huwa li tagħmel unur lil pajjiżna f'din il-kompetizzjoni internazzjonali. Very looking forward, kuljum not il-ġranet biex tasal il-ġurnata, imma ovvjament nixtieq immur hemm, nagħmel unur il-Malta, nagħmel ħbieb ġodda u nitgħallem minn din l-esperjenza.